L-isma tal-kumpanija Neurotech daħlu fil-Borża Finanzjarja Awstraljana. Il-kumpanija Maltija AAT hija sussidjarja ta' Neurotech u dan l-aħħar nexxilha toħloq apparat li rilassa n-nervituri tal-moħħ ta' tfal bl-awtiżmu. Dan l-apparat innovattiv magħruf bħala Mented daħal sew fis-suq u wassal biex jagħmel il-mirakli hekk kif biddel ħajja ħafna tfal bl-awtiżmu li qed itejbu l-komunikazzjoni tagħhom. Dan l-apparat jikkonsisti f'headband li tintlibes mit-tfal waqt li jkunu għaddejjin bl-attivitajiet tagħhom fil-ħajja ta' kuljum. Il-fundatur tal-kumpanija AAT, Dr. Adrian Attard-Trevisan, saħaq li flimkien mal-kumpanija materna Neurotech se jħares lejn sfida ġodda biex isibu soluzzjoni, mhux biss għall-awtiżmu, iżda anki għal kundizzjonijiet oħrajn, fosthom l-epilepsija. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet fil-Life Sciences Park bi Sweet Mater Day kien hemm ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat. Huwa sema l-fatt li AAT flimkien ma' Neurotech komplew jistabilixxu ruhom fis-swieq internazzjonali u li issa mluha f'wieħed mill-ikbar suq finanzjarju fid-dinja. Joseph Muscat qal li AAT irnexxilha toħloq prodott innovattiv minn din il-gżira ċkejkna. Tem jispjega kif il-gvern qed jindirizza l-burokrazija li kienet teżisti biex iktar intrapriżi jkomplu jimirħu u jagħmlu ħoss fis-swieq barranin.